Il-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius iddefenda l-mod kif il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech indirizza l-Parlament biex wieġeb għall-budget għas-sena d-dieħla. Grech affaċċa kritika anki minn ġurnali lokali dwar id-diskors tiegħu dwar il-budget. Skont David Agius, Bernard Grech kien eċitat. U ftit ġranet wara jkollok satej speech ta' budget mhux aktar ħaġa faċli li tagħmel fid-dinja. Ġifieri dak li jkun, ovvjament l-eċitament ikun hemm. David Agius għal dan kollu waqt il-programm Follow-up f'dibattitu mad-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Micallef, illi innota kif Agius żamm lura u lanqas hu ma kien impressjonat b'Bernard Grech. Mill-analiżi li għamel David jidher li l-kap tal-Oppożizzjoni qas il-David moġob. Fil-programm saret ukoll domanda lil David Agius dwar il-pożizzjoni tal-kap fuq il-fatt li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi bħalissa qed jirrappreżenta l-Aqda Repubblika f'Qorti Ewropea f'każ kontra l-ħatrit tal-ġudikanti f'Malta. Wara li Jason Azzopardi kien fetaħ denunzja kontra s-soldati, il-Brigadier u l-Prim Ministru fejn akkużhom biqtil immigranti, u mbagħad kien qal li se jibda jikkonsulta mal-kap tal-Partit Nazzjonalista fuq kif xogħlu ta' avukat jolqot lill-partit, David Agius ma kienx jaf iwieġeb dwar jekk fuq din il-kawża l-ġdida fuq il-ħatriet tal-ġudikanti Jason Azzopardi tkellimx ma' Bernard Grech qabel. U fil-futur qalu kommetta ruħu illi ser jikkonsulta mal-kap tal-Partit Nazzjonalista qabel jieħu ċertu xogħol illi jista' jimpatta fuq il-Partit Nazzjonalista. Mela, l-ewwel mistoqsija, ikkonsultaw Bernard Grech u jekk iva. Il-Bernard Grech ġifieri huwa kuntent bil-fatt li Jason Azzopardi qed jirrappreżenta l-Repubblika f'dan il-każ? Illum jekk sarx jew intalabx dak il-permess partikolari tissemmi inti jew staqsix, jiena minix informat. Jason Azzopardi fetaħ kawża f'isem l-Aqda Repubblika dwar sistema ta' ħatrit tal-ġudikanti illi issa hemm qbil fuqha mal-Oppożizzjoni stess u anki l-Kummissjoni Venezja. B'din is-sistema il-Prim Ministru reħa l-poter min idu fuq il-ħatra tal-ġudikanti, iżda il-kawża li fetaħ Jason Azzopardi mistennija tiswa lill-poplu Malti ma' 80,000 euro fi spejjeż legali.